Għall-ewwel darba Malta qed tospita l-Forum Mediterranju dwar l-ilma bis-sehem ta' Ministri u Aġenziji tal-Immaniġġjar tal-ilma minn pajjiżi Mediterrani u organizzazzjonijiet reġjonali fil-Mediterran. Dan il-forum se jservi ta' pjattaforma tħejjija tar-reġjun tal-Mediterran qabel id-disa edizzjoni tal-Forum Dinji dwar l-ilma li se jsir f'Marzu li ġej. Id-diskussjonijiet għandhom lan li jidentifikaw proposti b'saħħithom fuq l-immaniġġjar tal-ilma u prattiċi sostenibbli biex imbagħad jiġu preżentati f'Dakar. Dan il-forum qed isir f'Malta grazzi għall-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma b'kollaborazzjoni ma' diversi awtoritajiet tal-Immaniġġjar tal-Ilma fir-reġjun tal-Mediterran. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapiano spjega kif diversi esperti minn madwar il-Mediterran se jiltaqgħu taħt saqaf wieħed f'pajjiżna. Diversi esperti minn pajjiżi fil-Mediterran ser ikunu qed jarblu u jażlu soluzzjonijiet li jistgħu jkunu ta' bidla ta' titjib fl-immaniġġjar ta' ir-riżors fid-dinja kollha. Malta għandha wkoll x'toffri f'dan ir-rigward u se nkunu qed noffru soluzzjonijiet li żviluppaw f'pajjiżna sabiex ikunu parti minn din l-isforz globali, l-isforz sabiex ikollna protezzjoni aħjar tar-riżorsi tal-ilma. Fil-ftuħ ta' dan il-forum il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli spjegat kif il-Gżira Maltija għandha rwol kruċjali fl-iżvilupp tal-kultura mediterranja tal-ilma. Il-Mediterran għandna sfidi komuni imma jeżistu wkoll opportunitajiet. U din il-konferenza, dan il-forum jagħtina l-opportunità li niddiskutu flimkien soluzzjonijiet possibbli.